Il-ġuri bada jinstema fil-Maluq fil-31 ottobru u d-demnimħallef Mike il-Malija. Il-kas seħ f-Marzu u bada fil-ċentru miftuħ tal-Marsa. fil qorti kien ħareċ kif jum qabel ġara l-kas, it-fajla maltija kienet t il belt ma' wieħed mill-immigranti u qabada uġieħ fil-darsa. L-immigrant uffriela li t-murmjaw il-ċentru biex jattija pillola l-uġieħ u meta kien uħem uffriela biex fil xorqot fil Kien unnek kint għal fil-qorti li l-erba immigranti akkużati id-daħlu fuqom u ridu jkollom xasmu matfajla. L-unika immigrant li nstabħati ta' stupru huwa Muhammed Ali Hassan, ta' 31 sena mis somalja li weħel 11 sena. it tlita tal oħra nstabħati ta' sequestru ta' tfajla Maltija. Abu Ker Ahmed Abdil Rahman ta' 22 sena u għel 5 snin ħabs. it tnejn l-oħra Omar Osman Omar ta' 30 sena u kol mis-Somalia u Anwar Otman Hassan ta' sena mis sudan weħlu għal u snin ħabs. L-erba kuzati diġa knuji l-om ħames snin arrestati l-ħabs jistennew l-ġuri. għal t li tal instabu ħatja ta' sequestru mux se jmorru l-ħabs, għax diġa skonta u l-pina l weħlu Min għal oħra l-akkużat l-instabħati bistupru fadallu jiskonta 6 snin oħra ħabs, mill-11 sena illi weħel.